Lejliet l-elezzjoni tal-Kunsill Studenti Universitari tqum kwistjoni fl-Università dwar l-istudenti Awċin. L-Għaqda Soċjal-Demokratika Pals ħarġet proposta biex fil-Kunsill tal-Università ikun hemm membru responsabbli direttament mill-istudenti Awċin. Tkellimna ma' Glenn Mikallef, President tal-Pals. Il-mozzjoni hija mozzjoni mresqa minna bħala Għaqda Pals li ikun hemm speċi tal-liaison officer link uffiċjali bej l-eżekuttiv tal-KSU u l-istudenti Awċin. Ġifieri jkun hemm persuna proposta mill-istudenti Awċin li jkun ovvjament xi ħaġa uffiċjali li twassal il-vuċi tagħhom. Madankollu il-membru tal-Istudenti Demokristjani Maltin SDM Luke Buttigieg fuq Facebook għadda kumment kontra din il-proposta u qal li l-Awċin m'għandhomx ikollhom trattament speċjali fejn tax jifhem li għandhom ikunu trattati daqs minoritajiet oħrajn bħal studenti mill-Kuwait u ċ-Ċina. Dawn il-kummenti li tneħħew minn fuq Facebook ftit tal-ħin wara għajmu r-rabja tal-istudenti Awċin fejn l-għaqda tagħhom saħansitra ħarġet stqarrija lill-medja dwar dan. Għana ovvjament bħala għaqda nirrappreżenta l-istudenti din ma nistax niċċettawha. Apparti minn hekk bil-kummenti tiegħu kiser il-kodiċi tal-etika tal-istess Kunsill tal-Istudenti tal-Università u għalhekk aħna ħassejna bżonn li noħorġu l-istqarrija għaliex għalkemm studenti Awċin għandhom diffikultajiet differenti minn dawk il-Maltin, ma nħissux li għandhom jiġu meqjusa bħala studenti barranin fl-Università ta' pajjiżhom. Sostnew ukoll li wara dawn il-kummenti Luke Buttigieg li huwa Education Coordinator tal-Kunsill m'għadux denju li jibqa' fil-kariga. One News ta' jisma' wkoll il-verżjoni ta' Luke Buttigieg innifsu, iżda dan għatanna l-linja. Hello. Is-Sur Luke Buttigieg? Iva. Anthony David gat minn One News hawnhekk, Sur Buttigieg. Għadhom kemm ħarġu stqarrija dwarek il-grupp universitarja Awċin. Xtaqt nuħu reazzjoni tiegħek kun rekordja l-aħbarijiet. Mhux palissa tajt il-perfini mhux palissa, sombat iktar tajt. Imma ġifieri tiċħadd dak li qed.